L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia ċaħat talba tal-eks Ministru Chris Cardona li talab għal protezzjoni tal-Parlament. It-talba ta' Chris Cardona li sospenda lilu nnifsu wara li sejjaħ fid-depo għall-interrogazzjonijiet saret wara li fl-aħħar jiem rapporti fuq il-medja implikaw li kien hemm attentat ta' frejma b'fuqhom. Rapport maħruġ minn Times of Malta fl-aħħar jiem jindika li Keith Schembri, ex-Chief of Staff tal-Prim Ministru, ipprova jikkonvinċi lil Jorgen Fenech biex iwaħħal fih għall-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Sorsi ta' The Times of Malta annutaw li waqt laqa twila tal-kabinett illi ħadet madwar 6 sigħat u nofs, l-investigaturi tkellmu dwar ittra miktuba bl-idejn li għaddiet lil Jorgen Fenech waqt l-interrogazzjoni tiegħu. Jidher li din l-ittra se tkun waħda mill-provi li Jorgen Fenech jista' jressaq waqt il-proċess tiegħu fil-qorti biex fi kliemu jikxef l-involviment ta' nies qrib tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Jorgen diġà kien iddikjara taħt xhieda ġuramentata li Keith Schembri ipprova jinfluwenza d-dikjarazzjonijiet tiegħu mal-pulizija billi bagħtlu messaġġi mat-tabib tagħhom. Fid-dawl ta' dan fittra lill-Speaker Chris Cardona jinnota li r-rapport ta' The Times ma ġiex miċħud minkejja allegazzjonijiet serji li ministri sħabu tkellmu mal-investigaturi dwar attentat possibbli ta' frejma b'fuqhom. Iżda l-Speaker fir-risposta tiegħu iddikjara li filwaqt li jifhem il-preokkupazzjoni tiegħu għaliex din hija ħaġa li huwa stess għadda u għadu jgħaddi minnha ma jistax jara kif jista' jagħtih xi forma ta' rimedju.